Numru żgħir ta' kaċċaturi inġabru l-belt biex jipprotestaw kontra d-deċiżjoni tal-Gvern li jalaq l-istaġun tal-kaċċa b'mod immedjat wara li saru qatt tal-legalitajiet. Is-Sibt il-Gvern qal li l-inċidenti tal-aħħar jiem fejn persuni kriminali sparaw b'mod kontinwu lejn influss akbar mis-soltu ta' tajr protett waslu għal din id-deċiżjoni. Il-Gvern fisser kif l-istaġun tal-kaċċa ingħalaq sal-10 ta' Ottubru meta tkun spiċċat il-pasta tal-asafar protetti. Il-protesta tal-ħadd bdiet minn Bib il-Belt u l-kaċċaturi madwar 150 imxew lejn il-Pjazza tal-President u minn hemm irħewla l quddiem Kastilja. Għalkemm il-koll muġuha bid-deċiżjoni li jingħalaq l-istaġun, l-aġir tal-kaċċaturi fil-folla kien wieħed li jvarja. Il-maġġoranza ta' dawk preżenti waslu s-sentiment tagħhom bl-iktar mod paċifiku, għalkemm minoranza fil-folla għażlet li tuża kliem oxxen biex tajjar il-Gvern u l-Partit Laburista. Xi ħin intafgħu wkoll xi oġġetti lejn iċ-ċentru tal-Partit Laburista fil-Belt. Dan it-tip ta' aġir kien ikkundannat minn kaċċaturi oħra fuq il-midja soċjali li qalu li dan l-aġir ftit li xejn se jagħmel ġid lill-kawża tagħhom.